L-użu prattiku ta' teknoloġija ġdida fil-ħajja ta' kuljum għandha tgħin sabiex il-poplu Malti ma jibżax minn din l-innovazzjoni, anzi jagħmilha tiegħu. Hawnhekk fejn l-irwol tal-intrapriżi lokali u l-innovazzjoni tagħhom tista' tkun ċavetta importanti. Għal dan il-Prim Ministru Roberta Bela waqt żjara għand il-Bajjada Lions Group fejn iltaqa' mal-ħaddiema li wrew it-teknoloġiji ġodda li qegħdin jiżviluppaw. Din iż-żjara saret fl-isfond ta' tħabbira tal-Baġit 2026 fuq il-kunċett AI għal kulħadd li qed jara 100 miljun euro investiti. Matul iż-żjara Dr. Bela qal li l-għodda teknoloġika għandha tkun aċċessibbli għal kulħadd. Bajjada Lions Group għandu 35 sena ta' esperjenza fil-qasam tal-fotovoltaiċi u jħaddem aktar minn 200 ruħ. Fost id-diversi teknoloġiji fih dan il-kumpanija li ntwerew lill-Prim Ministru kien hemm innovazzjonijiet li jitwaħħlu ma' robot, it robotika u kelb robotiku li bihom qed joħolqu funzjonijiet ġodda li fihom il-bniedem ikun fil-kontroll iżda jevita sitwazzjonijiet perikolużi jew anke jieħu lura ħiliet permezz ta' prostetiċi. Il-fundatur ta' Bajjada Lions Group Mark Bajjada tkellem mal-Prim Ministru dwar kif jemmen li pajjiżna jista' jkun kompetitur ewlieni f'dan is-settur. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Intern is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri u l-Membru Parlamentari tal-Gvern Cressi Dagalja.